Matul il-jum tal-ħaġġa u fit-tmiemhom l-attivitajiet sportivi organizzati minn Team Sport PN bħala parti mill-festi tal-indipendenza ta' din is-sena. Fost dawn l-attivitajiet ġew konklużi t-turnej tas-Sabateo tal-basketball. Il-ħadd filgħodu ġewwa d-dar ċentrali tal-turnament tas-Sabateo fejn 4 timijiet, Valletta Sabateo Club, selezzjoni ta' plejers li jilagħbu barra minn Xtutna kif ukoll żewġ timijiet li jilagħbu ma' Attard Sabateo Club għattaw in-nofsinhar ta' filgħodu jilagħbu kontra xulxin. Finalment kien hemm żewġ timijiet li ġabu l-istess punti, iżda permezz tal-goal leverage rebaħ it-tim ta' Valletta Sabateo Club. Dawk kollha li pparteċipaw ingħataw midalji u r-rebbieħa ta' dan it-turnew ġew mogħtija wkoll trofew. Matul il-war nofsinhar tal-ħadd din id-darba ġewwa l-padiljun f'Taqali intlabu l-lob finali tal-basketball. Fl-ewwel logħba dik tan-nisa Ħibs rebħu lil Luxol bl-iskor ta' 48-29 fil-waqt li fit-tieni logħba li ntlabet mill-irġiel it-tim ta' Atleta rebħu kontra t-tim ta' Starlight. Dawn iż-żewġ avvenimenti komplew jorbtu ma' dawk li saru f'jum l-indipendenza fejn ittellaw żewġ attivitajiet sportivi oħra, sparar u handball bil-parteċipazzjoni ta' numru sabiħ ta' sportivi. Fil-jiem ta' qabel kien hemm ukoll il-ġirja u l-mixja li issa saru sinonimi mal-kalendarju tal-attivitajiet tal-indipendenza.